Ok, ħankomplu, Paul. Baskament. Issa ħan nisimgħu il-Paul, please, Michael. Michael, qegħdin on air ta'. Mhux kif qed taħseb. Ok, Paul. Il-kastana bħalma nafu ġerat 19 sena ilu. Sawa, nfakru Paul mietet il-mama tiegħek għax iġġarfet id-dar u ntradmet taħt it-terrapin. Issa, minn 19 sena ilu law. Alright? Apparti l-qorti għax laqas irid tisħof il-qorti bħalissa. Alright, li għadna mdendlin, għadna nistennew l-appell jinqata. Batunna karta notice kienet ila firmata mill-naħa tal-reġistru xar. Alright, u fl-aħħar 3 ijiem batwilna biex fi żmien 3 ijiem inħallsu 9,000 euro. Aħna għax daw iġibu kriminal, inti iġibu kriminal, minn flok il-vittma iġibu kriminal. U mill-qorti daw l-affarijiet, ġifieri qed insemmi hawnhekk għax ma nistix ngħid hawn l-avukat hawnhekk u ma daw l-affarijiet mill-qorti wkoll. Sorry? Intom għamiltu għal-kawża. Għamilnija aħna kien hemm il-kriminal, kien hemm il-ċivil. Il-prinċipju tal-qorti. Alright. Mhux jiena ta' naqbel magħha illi min jagħmel. 19 sena wara. L-ispejjeż sakemm tinqata' l-kawża. 19 sena wara aħna nqatat favorina. Paul, kompli. Inqatat favorina. Alright? Għatet favorijom, eh? 5 snin ilu. Kien hemm l-appell. Miż-żewġ naħat, kemm min-naħa tal-kontratturi u l-perit li kien inkarigat mix-xogħol, appellaw għax waħlu 40,000 euro. Deo grazzjas. Meta waħlu 4,000 euro kull wieħed il-kontratturi fil-kriminal appellaw ukoll. Dawn ma jiswux mill-bampi. Right. Daqatlu l-om biex niftehmu, mhux qed Daqshekk hija ħajt. Daqshekk hija 4,000 euro tal-ħajja. Għax kellha 84 sena, kienet tiflaħ daqs kull wieħed li hawnhekk. Ġifieri weħlu. Sorry? 4,000 euro l-kriminali. Il-kriminal waħħalhom 4,000 U euro. 40,000 erbaħtu intom Bħala spejjeż tad-dar li waqqgħu l-ħsara, bla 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 wkoll. U l-kontijiet tal-qorti fidejna. Le, suppost. Let's go. Ok. Alright, mela, le. Deċidiet il-qorti, ma normalment. All right. Ma nafx id-dettalji tal-każ. Sharon of Silu, l-qasilu Sharon offs, irċevejna dil-karta li fi żmien 3 ijiem. Ija, fimtek. Inħallsu 9,000, jien għandi ħuti barra. Minn 3 ijiem, eh? Jien għandi ħuti barra. Sakemm tikkontattjhom, tikkonvinċjhom ħaġa oħra. Alright? Ok. Issa, ħanħallu l-biċċa xogħol tal-qorti, il-biċċa tal-xogħol tal-bini. Alright, kif joħorġu l-permessi, dawn l-affarijiet li jisset nisimgħu ħafna għax smajt, alright, il-Mużumeċi u fil-programm li sar jumejn ilu. Sawa. Alright. F'disset. Ejdu disset, mhux problema. Importax. Ir-regoli, għax semmew ħafna affarijiet, semmew li jitpoġġa deposit, jitpoġġew garanziji. Dawn l-affarijiet, min ikun jaf? Ħansaqsijielu, ibqa' hemmhekk. Meta ġara l-inċident. F'tana ma kienx hemm. Kienu għadhom ma sarux. F'tana, Immissa se nistaqsi. għassaret xi ħaġa minn dak iż-żmien law. Għassaret xi ħaġa. Però f'dak iż-żmien. X'qed jiġri minnhom? X'qed jiġri minnhom? Min jaf bihom dan l-affarijiet? Il-persuna li kien ħdejja hawnhekk għandha tmurri għand l-avukat, għand il-perit. Bl-ispejjeż għaliha? Bir-rispett kollu. All right, ok. Jien dak l-affarijiet għandhom ikunu għand il-Planning Authority huma jaċċertaw li hemm kollox ir-regola, l-insurance depositu ħaġa oħra, qabel joħroġ il-permess. Ok, mela, fil-kastana l-kontrattur laqas insurance ma kellu. Wara li ġara l-inċident, prova jmur jinxurja ruħu. Tini ftit ċans, Sandro. Mela, issa nixtieqkom nisimgħu ftit Robert Mużumeċi. Robert huwa avukat u konsulent tal-gvern u bħalissa qed jaħdem fuq l-emendi fil-liġi tal-kostruzzjoni u xek. Mela, jekk tippermettu li ftit jiena smajt b'attenzjoni dak li ingħad mill-mistiedna tiegħek. Sewwa. U rrid ngħid li dak li ingħad huwa rilevanti ħafna. Rilevanti għaliex nerġa' nikkonferma li għatawn lok qawwi fejn wieħed jgħallem lil din is-soċjetà Maltija x'inhuma l-obbligi u r-responsabiltajiet ta' dak li jkun u x'inhuma drittijiet ta' dak li jkun. L-ewwel qed nagħmluha ċara, dak li se nitkellem dwaru issa beda jissussisti, jiddekorri mill-2013 u jiena naf il-każ tas-Sinjur, kont għadni student perid dak iż-żmien, nafu sew il-każ. Però dan li sanejtien huwa mill-2013 li law.
fil-kas ta' senjuri mur fil-bidu ta' sena 2000. Mela, illum għandek 5 players f'kull proġett. Ġifieri jekk inti għandek, u hawnhekk il-punt ta' Sandro rilevanti ħafna. Jekk inti għandek persuna li mhijiex żviluppatur regolari, hija persuna li għandha terraced house, żewġ solari, tixtieq twaqqa dak l-iżvilupp u tissostitwixxi bit-tlet flats bl-intendiment li tagħti flat lil-tfal tagħha. Xi ħaġa normali. Pereżempju. Xi ħaġa normalissima. Ħafna drabi dawn in-nies ma jkunux żviluppaturi regolari, ċertament il-business tagħhom ma jiddependix mill-kostruzzjoni, però darba f'ħajjithom jagħmlu bil-biċċa xogħol. Hekk ħafna nies għamluha. Dawk ukoll huma suġġetti għal dak li snejt mill-sal. Sewa, mela, x'ħajġri issa? Il-klient. Mela, toħ ċans. Il-klient. Okej. Il-klient jew l-iżviluppatur, inkluż il-persuna li twaqqa d-dar tagħha biex tissostitwixxi dik id-dar ħalli fiha jgħixu it-tlet ulied fi flet differenti, għandhom regola ġenerali illi lil min qabdu iridu jassiguraw huma illi huwa kompetenti. Dak huwa prinċipju ta' dritt, prinċipju legali li japplika għal kulħadd. Imbagħad il-liġi tgħidlek illi trid tqabbad perit. Perit li jkollu warrant, illi xogħlu jrid jissorvelja x-xogħlijiet u fost l-oħrajn irid jagħmel żewġ affarijiet qabel jibdew ix-xogħlijiet. Jinħareġ il-permess u jrid jagħmel żewġ affarijiet. Irid jagħmel dak li aħna nsejħulu condition report. Jiġifieri immur fil-binjiet tal-madwar u jara mhux sempliċiment il-binja illi għandha l-maduma dosow. Dik jista' bir-rispett li kulħadd jista' jagħmilha kulħadd. Però jrid jifhem minn aspett tekniku kif dak il-bini qiegħed jiffunzjona. Mod għandi appoġġ ta' disa pulzieri, mod għandi appoġġ doppju. Mod għandi saqaf tal-konkrit, mod għandi saqaf tal-planki. Mod ieħor jekk għandi saqaf li konsisti minn xorok u travi. Mod li għandi spens ta' 9 metri, mod li għandi spen ta' 3 metri. Mod li għandi ħitan divizorji kultant żmien, mod ieħor jekk għandi ħajt mhux marbut. Għaliex qed ngħidlek. Għaliex jiddependi minn dak li jiena nikkostata bħala perit. Għalek 3 minuti biex ngħidlek. Le, rajt. Mela nibqgħu bl-istess konfużjoni. Le. Ma jimpurtax. Ħadd aktar mill-li ftehmna diġà. Ma jimpurtax, kompli. Tibqa' tirrenja l-konfużjoni fil-pajjiż mela. Mela. Jiena bħala perit irrid nara illi nara nikkostata dak li hemm fuq il-post ma' ġenbi, u mbagħad jien skont x'nara li hemm fuq il-post, irrid niddetermina kif se jipproċedu x-xogħlijiet fosthom anki l-iskavar. U għaw joħroġ dak illi qed insemmu ħafna, jiena bħala perit obbligat li nagħmel dikjarazzjoni ta' metodu, jew inkella method statement. U dan il-method statement irid jgħid x'tip ta' makkinarju se nuża. X'tip ta' pedimenti hemm. Għal jiddependi mill-pedimenti, jekk hemm it-tafal, jiena rrid naġixxi b'mod. Jekk hemm il-blat, irrid naġixxi mod ieħor. Però jekk hemm il-blat bil-fissuri, ġifieri bil-cracks, irrid nieħu miżuri differenti. U allura jiena fil-bidu net bħala perit irrid nieħu konjizzjoni ta' dan kollu. Mela hemmhekk Grace, l-ewwel responsabilità bħala perit. Imbagħad l-iżviluppatur, nerġa' nissottolinja, anki jekk mhuwiex żviluppatur regolari tal-business biex niftehmu, irid iqabbad persuna oħra li ma semmiha ħadd. Huwa il-manager tas-sit. Is-site manager. Xogħlu dan is-site manager illi sal-lum mhux neċessarjament ikun perit, sal-lum mhux qed ngħidu x'kompetenza għandu jkollu, mill-ġimgħa d-dieħla jekk Alla rid ħanajdu x'kompetenza għandu jkollu dan is-site manager. Ir-responsabilità tiegħu sal-lum il-liġi jasikta. Mill-ġimgħa d-dieħla Alla jrid se ngħidu. Nista' nkun jien. S'issa. Sal-lum iva, sal-lum għar minn hekk. Sal-lum hija jekk inti ma tgħidx min hu s-site manager, awtomatikament ikun l-iżviluppatur. Ġifieri mara ta' 60 sena, mara ta' 70 sena, mara ta' 80 sena, illi tikkummissjona xogħlijiet, jekk ma tgħidx min hu il-site manager sal-lum, ir-responsabilità legali u kriminali taqa' fuqha.
Mill-ġimgħa d-dieħla kalla Fuq il-mara li daġdiet li twaqqad dar. Iva. Mill-ġimgħa d-dieħla se tinbidel Li din. għandha l-permess fuq. Biex niftehom ma xara x'qed jgħid, da qed jgħid jiġifieri li sissa kif inhi jekk jiġri xi ħaġa responsabilità hija ta' min iddeċida li jagħmel iżvilupp li jwaqqaq u jibni. Li jista' jkun mhux il-kontrattur. Ma spjega li, ma minuta. Jekk ma għamil site manager. Jekk ma Sissa, eżatt, jekk m'għandekx site manager sissa. Ġek qed ngħidu. Mela Għalek ikun għażel li jkunu s-sajt. Ekku, imma liġi ma tgħidlikx li tkollok bil-fors site manager. Ejja, Bħalissa wkoll tgħidlek li tkollok bil-fors. il-liġi tajlek qed ikollha site manager. Jekk inti ma tagħmilx site manager, taqa' responsabilità fuqek. Dak qed jgħid Robert. Kompli, Robert. il-liġi illum mill-2013 l-għaw tipprovdi b'mod tassattiv obbligatorju li kull min jikkommissjona xogħlijiet irid ikollu site manager fuq il-post. Li għadni kemm għattu li sal-lum il-liġi ma tagħtix definition ta' x'kompetenza għandu jkollu dan is-site manager. Mill-ġimgħa d-dieħla Alla jrid l-affarijiet jinbidlu. Dan is-site manager x'inhu xogħlu? Irid jara li dak li jiena proponejt bħala perit fuq il-karta jiġi implementat mill-kuntrattur. U allura hemmhekk taqa' responsabilità. Ilek 8 minuti, ikkonkludi. U allura wieħed irid jara. Wieħed irid jara. Ħankun onest, għax le, wettu li jridu nieqfu nisimgħu. Le, għalhekk qed ngħidlu hekk, għax għedlu li ħantih il-ħin. Għalhekk qed intih il-ħin. Wieħed irid jara illi l-iżviluppatur iqabbad lill-perit, iqabbad lis-site manager, u s-site manager irid jara illi dak li jippropona l-perit fuq il-post qed jiġi implementat mill-kuntrattur. Mill-ġimgħa d-dieħla jekk Alla jrid, ir-responsabilità fuq dan is-site manager se tiżdied b'tal mod illi se jkun tassattiv fuqu kif appena jirrealizza illi l-kuntrattur mhux qed isegwi dak illi iddeċida il-perit fuq il-karta għandu obbligu illi jinforma b'mod immedjat lill-awtoritajiet. Jekk ma jiġrix hekk, il-pieni li hemm illum se jitilgħu minn 1,200 euro għal 50,000 euro. U allura dik hija direzzjoni. Sa jiena smajt hawnhekk illi u naħseb il-poplu għandu raġun fejn jista' jkun li l-enforcement għadu ftit there's more to be desired. Il-gvernu kommess. Il-gvernu kommess. Ħafna. Il-gvernu iċċeta l-prinċipju nitkellmu. Il-gvernu kommess biex jekk Alla jrid fix-xhur li ġejjin tinħoloq din l-awtorità hija simili bħall-awtorità tal-ippjanar, però r-rwol tagħha huwa differenti. Ir-rwol tagħha mhix dak li tiddetermina l-permessi, iżda r-rwol tagħha huwa illi tara fost affarijiet oħrajn illi dak li għaddi kemm għadd jiġi implementat u infurzat. Grazzi ħafna, ħaniqfu waqfa qasira ma bqgħu hemm għax meta niġu se nkomplu niddiskutu. Ibqgħu hemm. Inti għamil subscribe fuq iċ-channel ta' Xarabank, jekk le tista' tagħmilha issa. Le, bis-serjet qed ngħidlek issa. Ħanistennik. Okay. L-istra kemm seddum di buttuna ta' kull min.